Infetħu mill-ġdid l-applikazzjonijiet għal first time buyers. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes qal li l-persuni li applikaw se jibbenefikaw minn għotja ta' 1,000 euro fis-sena għal 10 snin, għal total ta' 10,000 euro. Il-Ministru Galdes spjega kif mill-introduzzjoni tal-iskema sentejn ilu diġà benefikaw minna kważi 5,000 familja u li f'Ġunju se jirċievu pagament ta' 1,000 euro oħra. Din is-sena qal li hemm aktar minn 2,600 familja li huma eliġibbli biex jibbenefikaw mill-iskema wara li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom fl-2024. Minnhom qal li 64% diġà applikaw. Min ma applikax qal għandu ċans sal-aħħar ta' April. Spjega li għal din l-iskema s-sena li għaddiet il-Gvern investa kważi 4,700,000 euro. Bl-investiment totali mill-bidu tal-iskema jaqbes is-7 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zarafa qal li minn studju li għamlet l-Awtorità jirriżulta li aktar first time buyers qed jixtru proprjetà weħidhom. Attribwixxa dan għal bosta għajnuniet li qed jingħataw fosthom din l-iskema. Joħroġ biċ-ċar li qed tiżdied it-trend li aktar persuni, aktar first time buyers qed jixtru proprjetà weħidhom, kważi biżna l-50%. Din tkompli turik l-importanza li bħala gvern bħala rridu nibdew nħarsu lejn diversifikazzjoni anke tas-supply. X'jiġifieri? Jiġifieri li l-proprjetajiet li qegħdin jinbnew iridu jibdew nwaħduhom mal-bżonnijiet u mat-talbiet taż-żgħażagħ tagħna. Is-Sur Zarafa temm jgħid li dan l-istudju wara wkoll li anke meta wieħed ma jieħux konsiderazzjoni tal-iskema tal-first time buyers, aktar minn 2 familji kuljum kienu assistiti minn skemi eżistenti illi permezz tagħhom għal żdied il-purchasing power tagħhom u allura raw qabża fil-kwalità tar-residenza tagħhom.